naħseb ukoll li jrid ikollna u ma rridx nindaħal fix-xjuż studenteski, imma naħseb li jrid ikollna il-kuraġġ illi laqdiet studenteski bejniethom, speċjalment laqdiet illi jimmilitaw fil-università, they call a spade a spade. Illi irrispettivament dejjem hemm maġġoranza ċara favur il-Partit Nazzjonalista fl-Università, mhux problema, imma hemm problema ta' nies, ftit nies li jivvotaw għall-elezzjoni tal-KSU. U ma ftit nies li l-istudenti li jivvotaw għall-elezzjoni tal-KSU. U dik hija xi ħaġa li jien iddejjaqni. Ħanitkellem għalija jien ukoll ma kontx immur nivvota. I didn't see the use. U meta tmur lura għaliex u jinnejt anke għaliex illum, għax is-sistema mhijiex waħda proporzjonali. Għax is-sistema hija winner takes it all li alla ħares pajjiżna nużaw sistema ta' winner takes it all għall-parlamentana għax kieku min jirbaħ l-elezzjoni ġenerali kollu 69 siġġu ma jkunx hemm oppożizzjoni.